Il-ħarsin tal-annimali fil-komunità huwa ta' priorità għall-bosta. Iżda lukanda ewlenija marret li lin minn dan u qed toffri servizz komplut lill-annimali domestiċi. Fil-waqt li tilqa' lill-klijenti fl-imkien mal-annimali tagħhom, din il-lukanda toffri menu speċjalizzat għalihom bid-deżert b'kollox. Jiġu fil-lukanda issa nofru wkoll menu għall-annimali li jiġu hawnhekk li jkunu indaqs. Qed nofru dan il-menu huwa gourmet menu għall-annimali. Jikkonsisti f'tiġiġ, salmon, brown rice, etc. Joffru wkoll doggy treats, menu komplut. Jibda mill sempliċement main course sa deserta. Waqt li konna hemm iltqajna ma' Mojra Delija li flimkien mal-kelba ta' Ħanina qiegħda tqatta' ftit jiem ta' rilassament. Hija esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal fatt li permezz ta' din l-inizjattiva in-nies jistgħu jgawdu liħin liberu fil-waqt li l-annimali japprofittaw minn servizz ta' ħames tilel. Lo net nixtieq ngħid ukoll li hawnhekk mamar apposta minn jiġi bil-kelb. Tajjeb li ngħidu l-inġorru l-boros u dejjem fuq ċinga l-kelb hemm sodot għalihom kollox. Hija inizjattiva importanti ħafna x'imdaqiet aħna li għandna l-annimali magħna inħossuna neqsin minn dawn forsi l-weekend breaks. Klim il-manager Charlotte Bajada jixed l-impen tal-lokanda biex tkompli toffri esperienzi pozittivi lill-klijenti u l-annimali li tant huma l-qalbhom. Anna bħala lukanda naċtaw kull tip ta' annimali, ovvjament saċertu kobor, ħajkun hemm ukoll ovvjament qabel ma jiġu joqogħdu hawnhekk ikun hemm ċertu assessment tal-annimal. Però jistgħu jiġu hawnhekk il-guests jużaw servizzi tagħna waqt li aħna noħdu ħsiblhom il-klieb ta' test għandna dog sitting u pet sitting, għandna l-grooming, ġifieri il-guests jieħdu ħsieb tagħhom infushom u aħna noħdu ħsieb tal-annimali tagħhom.